From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Qed niċċelebraw illum il-festa ta' żjara tal-Verġni Marija lil Elisabetta. Hija festa li daħlet fil-Knisja fl-1389 mill-Papa Urbanu VI, anki jekk qabel, seklu ta' qabel, fl-1263 il-Franġiskani kienu diġà inkludewha bħala festa. Fakkarna fi żjara ta' Marija, il-kuġina ta' Elisabetta, u naraw kif se naqraw ukoll fl-Evanġelju llum kemm sabiħa din il-ġrajja kemm għandha tifsira l-ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bil-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ilqa' tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, meta l-Verġni Mqazza Marija saret omm ibnek qabel ma tagħtu lid-dinja, int nebbaħta biex tmur iżżur lil Elisabetta. Għamel aħna wkoll inġibu ruħna skont ma jnebbaħna l-Ispirtu Santu biex inkunu nistgħu flimkien ma' Marija infaħru dejjem il-kobor tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla jekk jgħixu jsaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor. Taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb,
ħobbu lil xulxin bħal aħwa, fittxu li sistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej. Ifirħu bit-tama, stabru flem, itolbu bla waqfin. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqaw f'darkom lil barranin, birku lil dawk li perseguitawkom, birku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki, aħsbu f'xulxin l-istess. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar, imma fittxu l-umli. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ara, Alla salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix imnix nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timtlew l-blilma mill-lejjun ta' salvazzjoni flimkien, kbir u f'nofskom il-qaddis ta' Iżrael. Roddu ħajr lil-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li ismu huwa floli. Flimkien, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbes bil-ferħ, għanni, int li tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Flimkien, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ħinja int Verġni Marija, għax emmint li seħ dak kollu li l-mulej bat jgħidlek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejl-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semmet il-Marija selmila it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha. U Elisabetta ntlied bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li il-mulej tiegħi tiġi għandi, għaxara malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ, kull ma bat jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kun nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħu ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejknin. Mela b'kull ġid inminu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wieħed il-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elisabetta 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. F'din
is-sentenza f'dawn il-ftit kelmiet ta' Elisabetta għandna it-tifsira ta' din il-festa li qed niċċelebraw illum ta' żjara ta' Marija lil Elisabetta. Kienet Marija illi marret iżżur lill-kuġina tagħha hekk kif irċevit l-aħbar mingħand l-anġlu. U meta tidħol id-dar, Elisabetta jgħidilna l-Evanġelju skont San Luqa tinfex fajta kbira mimlija bl-Ispirtu Santu u tgħid imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għax hawnhekk fil-fatt f'din il-ġrajja għandna żewġ ommijiet li tnejn li huma għandhom fil-ġuf tarbija. Marija għadha kif għandha imnissel il-Ġesu fiha u Elisabetta kienet iktar il-qoddim fit-tqala tagħha fis-sitt xahar kif kien qal l-anġlu lil Marija meta qalilha b'Elisabetta qed tistenna lil Ġwann il-Battista. Għandhom it-tnejn tarbija fil-ġuf. U hawnhekk għandna propju il-festa tal-ħajja ta' Marija u t-tarbija tagħha, Elisabetta u t-tarbija tagħha. Żewġ ommijiet illi lesti biex iweldu u żewġ ulied illi huma bħalissa taħt il-protezzjoni fil-ġuf tal-ommijiet tagħhom fil-proċess biex jitwildu. Għalhekk għandna din il-festa hawnhekk sabiħa ta' ferħ kif juri il-kliem kemm ta' Elisabetta kif ukoll ta' Marija ferħ kbir minħabba din il-ħajja. U l-Evanġelju jurina wkoll flimkien mal-festa tal-ħajja l-festa ta' mħabba. Il għaliex Marija turina dan meta kif irċeviet l-aħbar mill-Anġlu Gabriel li i se tkun malla u aċċettat. Imbagħad l-ewwel ħaġa li għamlet marret tħaffef jgħidilna l-Evanġelju tħaffef lejn il-kuġina tagħha Elisabetta. Ma nalqitx fiha nnifisha jew sempliċement tieħu pjaċir bl-aħbar u tibqa' hemm hi magħluqa fiha nfisha ma marret tħaffef. Hija l-istess kelma fil-fatt li iktar il-qudiem naraw li għamlu ir-rajja meta semgħu mill-anġlu l-aħbar li twieled Ġesu. Marru iħaffu lejn Ġesu. Il għaliex din l-aħbar tgħinna biex inħaffu u nħaffu biex inkunu ma' l-oħrajn bħal mamlet Marija hawnhekk. Marija li xtaqet tkun ma' Elisabetta kemm biex taqsam l-esperjenza sabiħa tagħha, kemm biex tkun magħha propju fl-aħħar xhur ta' tqala kif jgħidilna l-Evanġelju baqgħet hemmhekk 3 xhur sakemm eventwalment Elisabetta waslet biex twellet. Għalhekk għandna festa ta' ħajja u festa ta' mħabba. U nixtieq li niftakru f'dawn it-tnejn aħna llum din il-festa ta' żjara ta' Marija lil Elisabetta. Għandna l-festa tal-ħajja u kemm hu messaġġ importanti għalina biex aħna nożżu l-ħajja. Il-kliem li qalet Elisabetta l-Marija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek kellu tifsira partikolari hawn. Imma huwa kliem li jgħod għal kull li qed tistenna tarbija. Imbirka inti
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Kemm hu sabiħ meta aħna niftakru f'dan il-miraklu tal-ħajja. Illum iktar minn żmien Marija u Elisabetta nistgħu naraw għaliex tara anke fuq l-iskrin kif it-tarbija tiżviluppa bil-mod il-mod biex imbagħad tista' titwielet wara numru ta' xhur. Għandna l-ħajja umana li bdiet ma' tnissil u li tkompli tiżviluppa sa twelid. Sa mbagħad meta l-om twellet. U għalhekk il-kull om dan huwa l-messaġġ li jagħtilmu lej imbirka inti u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U kemm huwa importanti li aħna jkollna dil-logħża tal-ħajja u l-barka għal-ħajja. Ukoll Marija tallimna bl-imħabba tagħha. Kemm sabiħa din l-imħabba li tmexxi l-Marija lejn Elisabetta tħaffef leha biex imbagħad hemmhekk meta titaqma' Elisabetta jifirħu flimkien, ibirku lil xulxin, jaqsmu l-esperjenzi tagħhom u jgħinu lil xulxin. Sabiħa wisq din l-imħabba li tgħinna anki aħna biex inkunu viċin tal-oħrajn imma li naqsmu magħhom kif semma San Pawl fl-Ittra lir-Rumani, nifirħu ma' min jifraħ, nibku ma' min jibki, naqsmu l-esperjenza mal-oħrajn biex noħolqu tassew din l-atmosfera dan l-ambjent ta' mħabba. Jew nitolbu l-mulej illum, ispirati minn din il-kelma tiegħu lill-festa sabiħa ta' żjara tal-Verġni Marija lil Elisabetta, nitolbuh biex aħna dejjem inissel fina dil-logħża tal-ħajja u nożżu il-ħajja bl-imħabba. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-festa ta' żjara tal-Verġni Marija l-Elisabetta nitolbuk mulej li nkomplu nieħdu l-ispirazzjoni tagħna minn din il-ġraja sabiħa biex nożżu il-ħajja bl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li se jirċievu l-ewwel tqarbina illum jew f'dawn il-ġranet, tolbu biex il-mulej jgħinhom ħalli jkomplu jirċevuh dejjem fil-ħajja tagħhom u jkunu li jimlilhom il-ħajja bl-imħabba u bil-ferħ tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal kull fejn hemm il-konflittu l-ġlied u għal dawk li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li nofrulek kif jixraq is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna biex joġob lil kobor tiegħek kif oġbitek l-imħabba tal-Om qaddisa ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru kemm int tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma li żjed illum fil-festa ta' żjara tal-Verġin Qazza Marija aħna nfaħħru l-kobor tat-tjieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek Omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq ħnina tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bil-ħtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għallek aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antom miegħi qaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirit tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħalniex fi tiġrib, iżdeħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tfaħħari l-Knisja l-kobor tiegħek u Alla għal-ħwejjeġ kbar li inti tagħmel ma' min jaqdik, għatija li jitħoss ferħ kbir li ibnek dejjem ħajf dan is-sakrament. Kif qabeż bil-fer San Ġwan Battista x'inħassu qudiemu meta kien għadu fil-ġuf. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Noffru dan ir-Rożarju llum għal dawk kollha li jirċievu jew se jirċievu l-ewwel qarbina llum jew dawn il-ġranet biex Ġesu jkun dejjem dak li jimla il-ħajjithom bil-ferħ, bil-imħabba, bil-paċi tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta żjed Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għere l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu għaddi għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memli għal-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u
la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija, kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu offrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Affrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik isma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlupalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummallat Lopalina Mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummallat Lopalina Mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummallat Lopalina Mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummallat Lopalina Mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet tanina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerewi kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna niribku norfqu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawa lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan bire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummallat Lopalina Mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Ummalla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħniena. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Muxebba. Itlopa lina. Mit-tama. Itlopa lina. Liżjed safja. Itlopa lina. Liżjed nadifa. Itlopa lina. Bla teba. Itlopa lina. Li tissa u l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok għal. Itlopa lina. Xebba li tissok kull qima. Itlopa lina. Xebba li tissok kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħniena. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rabta ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midimbi. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina.
ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin walla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe li Marik ħarris tal-fiddej u Arus tal-Verġni Marija li Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppe ikun missiela lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalna l-grazzja ħnien l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu. Imbirek l-Kbir Alla, Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla flanċni l-qaddisin kollha tiegħu.